kien in-notar ta' Jean Parisot de Valette, il-Krammastru li mexxa l-ordni waqt is-sajf imdemmi tal-1565. In-notar Placido Abela kien notar inferm infittex mill-aristokratiċi fl-ewwel snin tal-Ospidalieri ta' San Ġwan f'Malta. Fil-fatt dan in-notar tas-seklu 16 anki għamel xogħol għall-isqof Domenico Kubelles li kien isqof ta' Malta u għall-kursar u kavallier magħruf Romegas li kien ifisser il-waħx għall-Ottomani daqs il-babaw għat-tfal. Riżultat tal-iskema adotta notar jew oġġett issa qiegħed jiġi restawrat volum tas-seklu 16 ta' dan in-notar. Il-manuskritt notarili oriġinali jmur għal bejn l-1557 u l-1560. Dan jitfadawl fuq is-snin ta' qabel l-Ottomani ġew biex iwettqu assedju fuq dawn il-gżejjer. L-intervent ewlieni li qed isir mill-konservaturi tal-karta hija t-tneħħija tal-qoxra aċidusa tas-seklu 20 li kienet qed tikkawża bdil fil-kulur u tmermir tal-folji oriġinali. Floka hemm parċmina klassika bil-ġilda fuq l-istil tal-manuskritti tas-seklu 16. Apparti mill-qoxra, il-volumi kollha kellhom bżonn li tnatfu minħabba l-ħmieġ mill-użu. Dan apparti l-linka ta' xi ftit mill-folji mmermra ġiet imsaħħa u konsolidata. Għal dan ir-restawru konservazzjoni il-Ministru għall-Kultura u Imbonnici semma kif din l-iskema qed issir anki bl-isforzi tas-settur privat. Qal li hemm żieda ta' 25% fl-allokazzjoni tal-boros ta' studju għall konservazzjoni tal-kotba u l-karta biex jiġi żgurat li aktar manuskritti u volumi meqjusa bħala sorsi primari jibqgħu jkunu fonti ta' informazzjoni storika għal ġenerazzjonijiet futuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.